Kif intlemaħ il-bastiment SS Ohio dieħel irmunkat fil-port feċ raġġ ta' dawl fuq il-poplu Malti. Fil-15 ta' Awwissu tal-1942 daħal l-aħħar bastiment minn total ta' 5 illi waslu Malta sabiex ikunu jistgħu jisalvaw lil pajjiż mill-aks illi kien qiegħed jaħkmu. Din is-sena qed nerġgħu niċċelebraw il-perseveranza tal-poplu Malti e kif infakru l-75 sena mill-wasla tal-konvoj ta' Santa Marija. Storiku tal-gwerra Simon Cousins stqar kif Operation Pedestal kienet waħda kritika u fuq kollox bżonn juża l-alleati biex iżommu lil Malta bħala bażi navali. Din kienet waħda mill-ikbar operazzjonijiet li qatt seħħet fil-ibħra tal-Mediterran u kienet ser tissupplixxi pajjiż sħiħ bir-riżorsi li kellu bżonn fosthom ikel, mediċina, munizzjon u żejt e kif il-provvisti kienu naqsu drastikament. Ħadmu kemm ħadmu breqqa, bl-ebda mod ma setgħu jelludu lil-għadu, tant illi sofrew attakki bil-konsegwenza illi tilfu n-numru sostanzjali ta' bastimenti. Operation Pedestal hemm min jgħidilha kienet konvoj. U fis-soċi tagħna tal-istoriċi hemm min jgħidilha missjoni strateġika kbira għax ma kienitx tinvolvi opri tal-baħar biss. Kienet missjoni biex twassal merkanzija importanti u utli ħafna għal fortizza tal-Ingliżi u għal poplu Malti. Kif kien mistenni u dieħel mill-Istrett ta' Ġibilta, il-konvoj sab lilu nnifsu wiċċ ma' opri tal-ajru u l-baħar mibawta mill-għadu. Iżda minkejja t-taqbit u l-attakki matul il-vjaġġ, 5 bastimenti rnexxilhom jaslu sa xtutna u dawn kienu biss parti żgħira minn konvoj sħiħ magħmul minn 78 bastiment. Dawn il-bastimenti kollha kienu meħtieġa l-operazzjoni għaliex 14 minnhom kienu qed iġorru merkanzija u l-bqija kienu qed iservu bħala skorta biex ikunu żguri li l-merkanzija tasal sa Malta billi jipproteġu lil konvoj minn attakki tal-għadu. Li kieku ma kienx hekk kemm il-poplu Malti kif ukoll l-alleati kienu jħallsu prezz qares għaliex il-pajjiż kien ikollu jċedi l-armi tiegħu u l-assi kien ikollhom post strateġiku tajjeb minn fejn ikunu jistgħu jikkontrollaw l-Ewropa t'isfel u l-Afrika ta' fuq. L-iskorta kienet ippreparata għal battalja li ma bħala. Fil-fatt sal-ġurnata tal-lum ir-Royal Navy qatt ma kellha missjoni b'daqshekk bastimenti ikbar mill-konvoj ta' Santa Marija. Illum ir-Royal Navy lanqas biss għandha daqshekk vapuri. Ir-Royal Navy kollha daqskemm kien hemm fil-konvoj ta' Santa Marija. Cousins spjega kif mhux il-bastimenti kollha daħlu fil-15 ta' Awwissu. Iżda dak li daħal propju f'din il-ġurnata dedikata lil Santa Marija, l-Ohio ser jibqa' mfakkar għal fatt li kien qed iġorr l-iktar ħaġa bżonn juża fi żmien tal-gwerra, iż-żejt. B'hekk din il-ġrajja ser tibqa' tiġi mfakkra mal-Maltin bħala l-konvoj ta' Santa Marija wara jiem sħaħ ta' talb illi kienu ddedikawla biex issalvhom mill-ġuħ kbir f'dan il-mument tant diffiċli u kritiku. Għal-Maltina folja l-konvoj beda diħel minn jumej qabel. Kienet risposta divina għat-talb kollu li il-Maltin kienu qed jiddiriġu lej il-Madonna. L-Ohio kien l-unika bastiment mill-5 li daħlu li kien qed iġorr il-fuel li kien allura l-iktar bastiment importanti mill-5. Tgħidli il-fuel iktar importanti mill-ikel, skont kif tara. Aħna l-iskop kien li l-konvoj jgħinna mhux biex nitrejqu u ma mmutux bil-ġuħ biss, imma biex inkomplu l-ġlieda tagħna kontra l-assi u Malta ma ċċedix. Cousins stqar kif dan il-konvoj kien is-salvazzjoni tal-poplu Malti e kif kien wasal fix-xifer li jċedi għal pressjoni tal-għadu. Kompla billi qal li dan il-konvoj ma kienx l-ewwel tat-tip tiegħu u saħansitra kien hemm bżonn ta' konvoj ieħor ftit xhur biss wara dak ta' Awwissu. Aktar tard, isu 3 xhur 4 xhur wara il-konvoj ta' Santa Marija, wasal konvoj ieħor li lanqas biss kien attakkat darba. Jiġifieri dawk il-provviżjonijiet tal-aħħar servew biex Malta rebħet ħafna iktar xhur ta' provviżjonijiet. F'din il-ġrajja partikolari jispikkaw il-perseveranza u r-reżistenza tal-poplu Malti. Dan wassal biex fl-istess sena ingħata il-George Cross li llum insibu ħiperper fuq il-bandiera Maltija għall-qlubija li wrew il-Maltin waqt dan il-perjodu waħxi fl-istorja ta' Malta. Il-konvoj ta' Santa Marija kien kritiku f'kull sens, kemm mal-poplu
u kemm għall-operat tal-alleati fil-gwerra. Il-poplu ġenwinament kien qed jiċċelebra u kellu għal xiex għax minn hemm il-quddiem il-proviżjonijiet bdew jiżdiedu, il-ġuħ beda jonqos u l-affarijiet bdew ġejjin għall-aħjar.